Infrastruttura Malta ħabret li fix-xhur li ġejjin se tibda xogħol ta' tisbieħ u manutenzjoni fuq l-4 mini ewlenin f'Malta b'investiment li huwa stmat li jlaħħaq l-10 miljun euro. Ix-xogħol se jsir fuq il-mini ta' Ġorni mibnija aktar minn 50 sena ilu, il-mini ta' Ħalkirkop u ta' Santa Venera u l-iktar waħda riċenti f'Talqroq mibnija fl-1996. F'konferenza tal-aħbarijiet il-perit Robert Zerafa qal l-istudju li sar is-sena li għaddiet ikkonkluda li l-mini huma siguri u m'hemmx ħsarat gravi, madankollu qal li xorta jeħtieġu xogħlijiet ta' manutenzjoni sostanzjali. L-ewwel ħadkun upgraded is-safety tal-pubbliku li jużaw l-istess mini, u mbagħad ingħatat anke importanza lid-dehra tal-mini biex naturalment l-upgrade ikollu riżultat li dawn il-mini ikollhom dehra ħafna aħjar minn dawk li għandhom illum. U naħsbu wkoll li ż-żewġ affarijiet huma relatati, ġifieri meta l-mini jkollhom dehra iktar aħjar, min ħajuża dawk il-mini ħajħossu wkoll iktar sigur meta juża l-istess mini. Il-proġett jinkludi t-tindif tal-ħitan tal-mini biex jitneħħannu grufun li ilu jinġema' għal snin twal. Ix-xogħol se jissokta bi studju fuq il-mini ta' Ġorni u ta' Santa Venera li huma maqtugħin fil-blat, permezz ta' radar li jinfett l-art fuq kull struttura biex jiġu identifikati nħawi taħt il-wiċċ li jistgħu jkunu jeħtieġu aktar tiswijiet. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li l-ħruġ ta' emerġenza f'kull mina se jittejjeb u se jiġu magħmra bibien tan-nar, sinjali tal-ħruġ fl-emerġenza u dwar li jgwidaw il-ħruġ. Qal li kull mina se jkollha wkoll fire hydrants u tamir ieħor kontra n-nirien biex titjieb is-sigurtà. ċertu manutenzjoni importanti kif ukoll anke aspetti ta' sigurtà aktar dwal fihom, dwal illi jirriflettu anke l-andament tal-ġurnata u d-dawl naturali ta' qabel u wara li tidħol u toħroġ mill-mina, kif ukoll anke ċertu aspetti ta' kontroll f'każ ta' emerġenza, f'każ ta' ħruq, rotot kif wieħed jista' joħroġ u anke kameras illi jkunu qed jgħidu lil control room x'ikun għaddej u kif wieħed għandu jaġixxi minn dak il-ħin il-qudiem. Investiment li se jkun anke qed isebbaħ l-aspett urban fuq it-toroq f'dal każ fil-mini tagħna. Il-ħitan tal-mini se jinksew b'materjal apposta biex ittejjeb il-viżibilità u jiffaċilita tindif u manutenzjoni ta' rutina. It-tmien daħliet tal-mini se jissebħu billi ssir tiswija tax-xogħol fuq il-ġebel eżistenti u bl-introduzzjoni ta' aspetti arkitettoniċi ġodda. Il-passaġġi ta' emerġenza fil-mini se jissewwew fil-waqt li l-uċuħ tal-karreġġjati tagħhom se jingħataw wiċċ ġdid ta' asfalt. Il-Ministru Borch qal li x-xogħlijiet mistennija jibdew lejn l-aħħar tas-sena wara li jingħataw il-kuntratti. Żied li kull intervent li jkun jeħtieġ l-għeluq totali tal-mini se jsir matul il-lejl biex jitnaqsu l-inkonvenjenti lis-sewwieqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.